L-għodwa tajba. Illum 25 ta' Jannar, il-Knisja tiċċelebra l-ħadd tal-Kelma t'Alla, ġurnata speċjali fejn il-Knisja tfakkarna fiċ-ċentralità tal-Kelma t'Alla fil-ħajja tan-Nisrani. Il-Kelma t'Alla hija gwida u dawl għal ħajjitna. Ħallum ukoll niċċelebraw il-festa tal-Konverżjoni ta' San Pawl li hija waħda mill-festi l-aktar importanti għal poplu Malti għaliex niftakru meta missierna San Pawl irċieva u aċċetta mingħand il-mulej id-don tal-fidi f'Ġesu Kristu, hekk li minn persekutur sar apostlu u xandar tal-Kelma ta' Kristu. Dan wassal biex fis-sena 60 wara Kristu Malta rċiviet id-don tal-fidi mingħand San Pawl. Iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika tal-lum se ssir mill-Knisja dedikata lil Madonna tal-Lurd f'San Ġwan li hija mmexxija mill-Provinċja tal-Patrijiet Kapuċċini. Il-parroċċa twaqfet fl-1965. Id-disinn tal-Knisja sar mill-Perit Giuseppe Colombo fuq il-mudell tal-Bażilika ta' San Pawl fuori l-Emure li nsibu f'Ruma. L-ewwel ġebla tqiegħdet fil-ħamsinijiet. Din il-quddiesa se tiġi ċċelebrata mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Sellem lilkom il-koll miġburin hawnhekk fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġwan id-dedikata l-Madonna tal-Lurd. Sellem l-Amministratur Patrija Fimallija, Patri John Vella, lilkom il-koll li qed issegwuna wkoll permezz tat-televiżjoni u midja soċjali. Istedinkom biex flimkien aħna niċċelebraw din l-Ewkaristija, il-ġurnata li fija nagħtu glorja lil Alla, nfaħruh, nirringrazzjawh u nitolbuh il-barka u l-għajnuna tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet
maċefnat nedmin ta' rida tajb. Faħruk, berkuk, nadoraw, natukċeħ. Irrodu lek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla missier. Titneħħi trubit tad-dinja ħenna lina. Titneħħi trubit tad-dinja il-qalb tagħna li qed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-Loli Ġesu Kristu, Spiritu Sant, fil-glorja tal-Isa. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emmejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Isaija. Alla bħalma qabel fl-modi kien mela bl-għajb l-art ta' Zebulun u l-art ta' Naftali, hekk issa fl-aħħar is-seba' ħitriq tal-baħar, l-hemm il-Ġordan, il-Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu f'art id-dlam dawl kbir idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena huma ferħu quddiemek, bħalma jifirħu fi żmien l-ksat, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirthom bħal jum f'Midjan. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi flimkien. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda infittex li nagħmar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwaq tal-mulej. Jiena nħares lejn it-tempju tiegħu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej, flimkien il-mulej dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Nitlobkom ħuti f'isem Sidna Ġesu Kristu biex tkunu taqblu fuq kliemkom u ma jkunx hemm firdiet fostkom. Kunu maqgħudin kif imiss, sib wieħed u fema waħda. Ħuti, in-nies ta' Kloji qaluli fuqkom li fostkom hemm it-tilwin. Irrid ngħid jien li kull wieħed minnkom qiegħed jgħid jiena ta' Pawlu u jiena ta' Apollo u jiena ta' Kefa u jiena ta' Kristu. Jaqgħu Kristu mifrut, forsi Pawlu kien li sallab għalikom jew f'isem Pawlu tammittu. Kristu ma bagħtnix biex nitgħammed, iżda biex inxandar l-Evanġelju
mhux bi kliem lerf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejja kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta Ġesu sema li kienu arrestaw lil Ġwanni warrab lejn il-Galilea. Telaq minn Nazaret u mar joqgħod Kafarnaum, qrib il-baħar, fl-inħawi ta' Zabulun u Neftali. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Art ta' Zebulun u art ta' Neftali. It-triq tal-baħar, art il-hemm il-Ġordan, Galilea tal-ġlus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. U dawk li kienu fart u del il-mewt id-dawl għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid indmu għax is-saltna ta' smewiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Bit-tanim tal-Evanġelu li tnat. warrab lejn il-Galilija. L-ewwel kliem tal-Evanġelju tal-lum skont San Mattew jurina lil Ġesu iwarrab. Arrestaw lil Ġwanni u Ġesu jgħid l-Evanġelju warrab lejn il-Galilija. Mhux spiss li nsibu lil Ġesu iwarrab, imma raġuni għaliex warrab ma kienitx għaliex kien qed jibża, imma għaliex ra illi hemm bżonn imur post ieħor fejn jista' jaqdi il-missjoni tiegħu aħjar. U fil-fatt meta mar lejn Galilija għandna hawnhekk kwotat il-kliem tal-profeta Eżajija, il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir.
ara kemm sabiħ illi Ġesu kif jgħidilna l-Evanġelju meta jara illi n-nies hawnhekk hemm bżonn jiċċaqlaq imur post ieħor jagħmel hekk biex hemmhekk iwassal il-kelma ta' Alla. U dak li jolqotna ħafna fl-Evanġelju propju dan id-dawl kbir illi ġie lil dawn in-nies tal-Galilija. Hawnhekk Ġesu qiegħed ixandar il-kelma u jinxtaqt li nieqfu ftit fuq dan bliema mod il-kelma ta' Alla għal ħajjitna hija dawl. X'tagħmel il-kelma ta' Alla? L-ewwel nett irridu ninnotaw kif Ġesu ixandar il-kelma imma qatt ma jimponi il-kelma. Iħalli in-nies fil-libertà. Hawnhekk kienet jitkellem diġà min laqgħu min irrifjutah. U din hi l-istorja ta' Ġesu dejjem sa mill-bidunet kif jgħid San Ġwan l-Evanġelista meta jitkellem propju fil-bidu tal-Evanġelju tiegħu fuq Ġesu jitkellem fuq id-dawl u d-dlam, ma smajna llum fl-Evanġelju, u mbagħad jgħid ġie f'daru u nisu ma laqgħux. Ma mbagħad jitkellem fuq dawk li laqgħuh. U għabu wkoll. Kien hemm min ma laqgħux, imma f'postijiet oħra kien hemm min laqgħu. L-ewwel messaġġ importanti għalina huwa dan. Ġesu qatt ma se jiġi bil-kelma u jġalna bil-fors nemmnu fih u nimxu ma dak li jgħidu. Imma ħallina fil-libertà biex inwiġbu aħna, biex tkun tweġiba vera ħirġa mill-qalb u tweġiba ta' mħabba. Fil-fatt, dan l-Evanġelju stess anki iktar il-qoddim, Ġesu meta jsejjaħ l-ewwel dixxipli l-istess isejħilhom imma iħallihom fil-libertà. F'dal-każ ħallew kollox u marru warajh. Imma kien hemm nies li Ġesu sejħilhom u rifjutawh. U għalhekk l-ewwel messaġġ importanti għalina huwa dan. Il-kelma ta' Alla tiġi f'ħajjitna imma jiddependi minna mill-qalb tagħna nilqawx. U dan lilna jagħtina ħafna anki serenità fil-ħajja tagħna. Illa li ġieli jiġri li aħna nħarsu madwarna u ngħidu ma daqskemm hawn nies ma jagħtux każ, indifferenti, tisma' kemm tisma' l xejn. U jisna dak li naraw meta nħarsu madwarna jeffettwa lilna fil-ħajja tagħna. Mentri il-kelma ta' Alla tħeġġiġna ħankunu aħna li niftu qalbna għall-kelma ta' Ġesu il għaliex qatt mhu se jġalna ma dejjem se jistedinna biex aħna imbagħad inwieġbu għaliha. U nindunaw kemm huwa dawl meta nisimgħu l-kelma ta' Ġesu propju mill-esperjenza dawn in-nies. Dan jgħid il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. U f'ħajjitna dan hu li tagħmel il-kelma. Tatina id-dawl. Speċjalment meta tiġi fil-mumenti ta' dlam li aħna f'mumenti ieħor ta' ħajja tagħna ngħaddu, mumenti ta' dlam, mumenti diffiċli, ta' tbatija, jista' jkun personali, jista' jkun mart, jista' jkun fil-familja, jista' jkun xi azzjoni ħażina ta' xi ħadd jew inġustizzja, ngħaddu
minn mumenti ta' tlaqam. U Ġesu bil-kelma tiegħu u l-preżenza tiegħu jgħinna biex aħna noħorġu minn dan id-dlam, ma nibqgħux fid-dlam f'ħajjitna, imma nimxu tassew fid-dawl. Din hi l-kelma li tiġi u għalhekk li tiddi f'ħajjitna u li tagħmel differenza kollha. U għalhekk il-kelma ta' Alla meta ngħixuha indunaw kemm tassew hi id-dawl li iddawwal il-mixja ta' ħajjitna. Nistgħu nħarsu lejn il-kelma ta' Ġesu b'mod differenti ngħidu isa peace għall-ħajja tagħna tagħmel x'hekk u tagħmel x'hekk u trid tagħmel hekk. Ma meta nħarsu lejha tassew kif irida Ġesu bħala dawl hemmhekk hemm id-differenza kollha għax nindunaw li meta aħna nimxu kif iridu anke meta dan jitlob sagrifiċċju, anke meta jitlob kultant batija, imma nafu li għall-ġid tagħna għall-ġid ta' dawk ta' madwarna u għall-ġid tas-soċjetà kollha. Il-kelma tiegħu għalhekk hija dawl. U Ġesu jgħid fl-Evanġelju llum indmu għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Il-kelma tiegħu hija kelma li ġġib f'qalbna bidla. Meta jgħid indmu dik li tfisser bidla fid-direzzjoni. U l-kelma ta' Alla iġġib bidla għall-aħjar fil-ħajja tagħna. Nindunaw, pereżempju, jekk jiena nkun il-sini l-għaxk u noffendi kultant lil Alla jew anke lil oħrajn bil-kliem tiegħi, mbagħad tiġi l-kelma ta' Alla tgħidilna isma' kliemna għandu jkun kliem li jixraq. U tagħmel dan l-isforz u tgħid tara kemm hu aħjar, kemm hu sbaħ, il għaliex il-kliem tagħna juri xemm fil-qalb, kemm hu sbaħ meta l-kliem tagħna jkun kliem li jfaħħar lil Alla, li jirringrazzjah u li jagħmel il-ġid. U kliem li jġib anki l-għaqda. Smajna fl-ittra llum ta' San Pawl lill-Korintin meta jenfasizza ħafna l-għaqda fost il-komunità nisranija. U jgħid xi ħaġa li kultant ngħidu aħna għalina llum kienet teżisti fil-Knisja fil-bidu. Jgħid għaluli li fostkom hemm it-tilwim, hemm min jgħid jiena ta' Pawlu, jien ta' Apollo, jien ta' Kefa, jien ta' Kristu. Jgħid mela Kristu mifrut. Jgħid aħna li nemmnu fi Kristu għandna nfittxu nkunu ħaġa waħda. U li l-preżenza tagħna u l-kliem tagħna ikunu dawk li jaqdu, li jġibu l-għaqda, mhux li jġibu d-diviżjoni u l-firda. Kemm hija importanti din f'komunità, f'parroċċa, kemm importanti fis-soċjetà. U kemm kultant irridu nagħmlu dan l-isforz. Il għaliex anki fostna jista' jkun hemm dan li semma San Pawl il-Korintin. Li jgħidu jiena ma' dell-għaqda, ma' dal-gazin, ma' dal-partit, ma' dal-grupp. B'mod li mhix biss appartenenza ma li toħloq firda. Mhix ħażina li inti tkun involuta f'diversi assoċjazzjonijiet u gruppi anzi ħaġa tajba. Ma mhux b'mod li din toħloq diviżjoni firda li tħares lejn l-oħrajn isu aħna u huma hemmhekk. Kemm hu sabiħ li ngħidu bis-serjetà tal-kliem ta' San Pawl li hemm jurina u mbagħad meta ngħixuh għax huwa kliem ta' Ġesu stess dan li nkunu ħaġa waħda, hemmhekk naraw kemm il-kelma tal-Alla hija dawl għal ħajjitna u dawl fid-dlam. Jew nitolbu l-Mulej llum aħna u nirringrazzjawh ta' dil-kelma tiegħu, nitolbuh li tinżel f'qalbna dil-kelma nilqawha tatina id-direzzjoni f'ħajjitna u tgħinna
biex aħna narfu d-dawl f'mumenti ta' dlam speċjalment u biex aħna mbagħad inkunu tassew anki għall-oħrajn dawl għal ħajjithom. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħlaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissem immissier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Nizem bismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mitu difnuħ. U fit-tielet jum għammen bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. U tella s-semma qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier. U għandu jeġa bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejlijat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li meqjum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika li sqar mumdija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Għatina mulej il-grazzja ta' qalb li tilqa il-kelma tiegħek biex tista' tkun dawl għal ħajjitna. Nitolbu. Ina mulej biex fil-momenti ta' dlam tal-ħajja tagħna aħna narfu lilek bħala dawl li jagħtina tama u kuraġġ. Nitolbu. Nitolbuk mulej ftakar fil-morda kollha fid-djar tagħhom, fl-isptarijiet, daw kollha anke li qegħdin barra minn Malta l-kura u nitolbuk ukoll dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Nitolbu għall-laqda bejn l-insara qegħdin f'din il-ġimgħa ta' talb għall-laqda bejn l-insara. Nitolbu mulej biex dawk kollha li jistqarru lilek ikunu ħaġa waħda bejniethom. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u għal dawk kollha li ma vittmi tal-mibeda tal-vjolenza tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Mulej Alla tagħna nqattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Għallu nejn ridejk il-sakrifiċċju għal-tifħir u l-glorja għax-ġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħek. Ilqa bis-slim u lej l-offerti tagħna u għamel jkunu ta' fejda għat-qaddis u s-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. Wara li bil-qawm minn tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Ja Alla tal-eżerċit, nismawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. U sarna fil-għoli tas-smawiet. Jirek li ġej f'isem il-munej. U sarna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Leo 14, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joel Etin, mal-isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna fosthom oħtna Mariella Sajd li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna, missierna li inti f'ismawien, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema itaflar, obsa ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma nafru minnu ħati għalina, għadaħanix fit-tiġrib, iżeħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ġemiegħek. Ngħidu flimkien għaruf talla ikun jibnu bil-talla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikonna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Holy
Grazzi li kontu magħna l din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Knisja Parrokjali tal-Madonna ta' Lourdes f'San Ġwan fil-festa tal-Konverżjoni ta' San Pawl. Ejjew nitolbu lil missierna San Pawl, inti li ġibtilna l-fidi f'Ġesu Kristu, għenna nożżuha u nibqgħu ngħixu bil-kliem u bl-emil tagħna sabiex nadduha bis-sħiħ lil ġenerazzjonijiet ta' warajna. Bi Kristu Sidna, Amen. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji ssibuhom dejjem fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb mimli saħħa u barkiet.